Is-sidin tar-ristoranti fl-aħħar ġimgħat rrappurtaw tnaqqis fil-bejgħ tagħhom u tnaqqis fl-infiq tal-konsumaturi meta għażlu li jieklu barra djarhom. Dan it-tnaqqis ġie notat fi żmien il-festi meta n-nies l-iktar li normalment joħorġu jieklu barra. Bis-sidin tar-ristoranti qed jitfgħu ħtija kollha fuq l-għolja tal-ħajja li aktar ma jmur aktar qed tiżdied b'detriment tan-negozji tagħhom. Is-segretarju tal-Assoċjazzjoni tal-Catering Matthew Patch sqar mal-ġurnal Times of Malta li ħafna mill-membri tagħhom irrappurtaw tnaqqis ta' 20% f'bejħ meta kkumparat mas-sena l-oħra. Fi kliem sempliċi, jekk qabel wieħed kien joħroġ jiekol f'ristorant u kien jonfoq 25 euro, din is-sena nneffaq 5 euro inqas u għażel li jiekol u jixrob b'20 euro biss. Minħabba żieda fil-prezzijiet, in-nies fil-maġġoranza tagħhom qed janżlu li ma jordnawx fl-ixkun inbit bħal qabel iżda minflok jordnaw biss tazza nbit kull persuna. Għalkemm ir-ristoranti fi żmien il-miliet irrappurtaw li kienu mimlijin fil-maġġoranza tal-ħin, il-konsumatur nefaq ferm inqas mis-soltu. Dan kollu quddiem ir-realtà marbuta maż-żieda fil-prezzijiet u l-għolja tal-ħajja qed tiżdied ma' kuljum li għaddi. Fost iż-żidiet li esperjenzajna kien hemm il-prezz tal-ħalib, il-ħobs, frott u ħaxix u ħafna ikel ieħor li ra żieda sostanzjali. U bla dubju li biex ir-ristoranti ma jagħmlux telf kellhom huma wkoll iżidu l-prezzijiet tal-ikliet li qed ibihom. L-2023 kienet sena ta' żidiet fil-prezzijiet, sena li matula minn ġimgħa l-ġimgħa l-prodotti fuq l-ixkafef tal-ħwienet tal-merċa żdiedu fil-prezz tagħhom. Bil-Gvern Laburista ilu jiġi mwissi biex jagħmel pjan fit-tul sabiex il-familji Maltin u Ewċin ma jibqgħux ibatu minn dan il-piż. Iżda, l-appelli ta' ħafna waqgħu fuq id-nejn toroġ bil-Gvern ta' Robert Abela jibqa' ma jagħti l-ebda soluzzjoni. Il-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħala ħareġ bi proposti biex tittaffa l-paga tal-għolja tal-ħajja. Fosthom il-proposta li l-kollha ma tkunx intaxxata u li jkun hemm għajnuna l-importaturi sabiex iż-żieda fil-prezzijiet minn barra ma tiġix trasferita fuq il-konsumaturi. Proposti li l-Gvern lanqas biss ikkunsidrhom.